Se nitkellmu fuq il-kelma ontoloġija, kelma oħra kbira fis-sensiela ta' dawn il-kliem kbar. Mela, l-aħħar parti tal-kelma loġija naħseb illi nifhmuha għaliex insibuha f'diversi kelmiet oħrajn, pereżempju psikoloġija, soċjoloġija. Dik l-aħħar parti tfisser illi jiena inkun naf, nista' nispjega ambitu partikolari. Pereżempju, nista' nkun naf u nista' nispjega l-ambitu tal-psike jew tas-soċjetà. U allura b'mod teoretiku nista' nitkellem dwar dan u anke nispjegah lil xi ħadd. L-ontoloġija hija għandha x'taqsam mal-ambitu ta' ontos. Issa, ontos tfisser l-eżistenza. Mela l-ontoloġija hija it-tentattiv illi nitkellem dwar li nispjega dak li jeżisti. Issa din hija ħaġa ftit stramba, għax mhux kollox jeżisti. Allura qisu l-ontoloġija hija x-xjenza ta' kollox. It-tentazzjoni li ngħidu di tanti ġenerali illi x'nambuha jew inkella x'namlu biha jew inkella hija possibbli. Bħala ambitu hija parti mill-filosofija. U prattikament hija investigazzjoni fl-użu tal-kelma jeżisti jew teżisti. Ngħidu aħna il-mejda teżisti, il-kamera teżisti, il-bniedem jeżisti. Imma nistgħu ngħidu wkoll illi jeżistu proprjetajiet. Pereżempju, il-bniedem hu twil jew il-mejda hi kannella. Mela b'xi mod il-kannella jeżisti. It-tul jeżisti. Nistgħu nitkellmu wkoll fuq relazzjonijiet. Pereżempju, jien u xi ħadd ieħor fejn hemm relazzjoni ta' mħabba, l-imħabba teżisti. Ma rajn nindunaw illi dil kelma teżisti tista' tintuża għal kollox u tintuża b'tant u tant modi differenti. Mela, l-ewwel u qabel kollox, l-ontoloġija tinvestiga dak kollu li jeżisti. Hemm biex ngħidlek żewġ tipi ġenerali ta' ontoloġija. Hemm tip ta' ontoloġija li sempliċement tifret bejn dak li jeżisti u dak li ma jeżistix. Din hija tip ta' ontoloġija pjuttost nista' ngħid xjentifika, fejn għax-xjenzjat ħafna drabi m'hemmx differenza bejni u bejn mejda, tgħidli żgur li hemm differenza. Iva, ma d-differenza għandha x'taqsam mal-fatt li jiena ħafna iktar ikkumplikat mill-mejda. U x-xjenzjat allura jagħti każ ta' dawn il-komplikazzjonijiet kbar, jew aħjar forsi biex nispjega aħjar m'hemmx differenza essenzjali bejni u bejn jien naf magna ta' karozza, jiena ħafna iktar ikkumplikat minn hekk. U din it-tip ta' ontoloġija xjentifika tgħid isma' hemm affarijiet li jeżistu, hemm affarijiet oħra li ma jeżistux. U l-affarijiet li jeżistu huma dawk illi x-xjenza tista' tkellimna fuqhom. Naturalment imbagħad jitlu komplikazzjonijiet oħra, pereżempju in-numri jeżistu. In-numri x-xjenza ma tgħidilna xejn dwarhom u kif jeżistu n-numri. Il-gruppi bħall-ispeċi jeżistu, pereżempju l-ispeċi tal-bniedem, pereżempju, l-umanità teżisti u kif teżisti jekk teżisti. Meta aħna ngħidu dak bniedem jew dak mhux bniedem, sempliċement qed inwaħħlu label jew inkella teżisti kategorija, grupp, klassi ta' bnedmin. U x'jifrek bejn bniedem u mhux bniedem. U jidħlu dawn id-domandi kollha. It-tip ieħor ta' ontoloġija hija tip iktar biex ngħidlek ġerarkizzata li tirrikonoxxi li hemm tipi differenti ta' eżistenti. Pereżempju, il-mejda teżisti, il-bniedem jeżisti, in-numru jeżisti. Innaf l-ispeċi b'xi mod jeżistu, imma jeżistu b'modi differenti, ma jeżistux bl-istess mod. Din hija ontoloġija ħafna iktar varjegata, ħafna iktar attenta għad-differenzi. Hija ontoloġija li ħafna iktar biex ngħidlek isa tirrispetta l-esperjenza komuni tagħna. Mela, dawn huma qishom żewġ tipi ta' ontoloġiji li tnejn li huma in voga fil-filosofija u filosofi li jaħsbu mod u għaw filosofi li jaħsbu mod ieħor. Naturalment, hemm anki domandi oħrajn marbutin ma' dawn il-tipi ta' ontoloġija fejn iż-żewġ
biex ngħidlek perspettivi iridu jħarsu lejn dawn id-domandi xi wħud minnhom irreferejt għalihom. Ħan nitkellem b'mod iktar forsi preċiż, id-domanda dwar l-universali jeżistu biss affarijiet li huma individwi jew jeżistu wkoll b'xi mod gruppi naturali. Jiġifieri il-biologu meta jgħid dan huwa kelb u jgħid isma' dak huwa qattus. Dawn huma żewġ speċi differenti. Qiegħed jiskopri xi ħaġa dwar in-natura meta jgħid li huma differenti, jew inkella biex ngħidlek qiegħed iwaħħal biss qisu label u jgħid isma' huwa konvenjenti għalina li ngħidu jeżisti l-grupp tal-klieb u jeżisti l-grupp tal-qtates. Imma fir-realtà ma nistgħux ngħidu li hemm differenzi bejniethom, jew inkella qed jgħid isma' qed niskopru xi ħaġa dwar id-differenzi bejniethom. Din hija domanda ngħidula tal-universali. Hemm naturalment id-domanda dwar x'inhuma oġġetti matematiċi li jinkludu mhux biss in-numri imma anki oġġetti ġeometriċi. Il-ġeometrija, meta aħna nitkellmu dwar iċ-ċriekju, triangoli u r-rettangoli u tant affarijiet oħrajn. Anke ġeometrija li mhix biss planar, imma hija ġeometrija li għandha x'taqsam ma' kurvituri. Il-ġeometrija b'xi mod qed titkellem dwar ir-realtà u kif qed titkellem dwar ir-realtà. Insomma, dawn huma xi domandi illi nies li jagħmlu l-ontoloġija jippruvaw jirrispondu. Però b'mod ġenerali, l-ontoloġija hija x-xjenza li tipprova tartikola, li tipprova titkellem dwar u tipprova tispjega wkoll kif nużaw il-kelma jeżisti jew teżisti.